Il-ftira sħuna tajba. Il-mama ridet tixtri magna tal-ħasil ġdida għaliex dik li kellha ma beqgħetx taħdem sew u ma kienitx konvenjenti li tissewwa għal darb'oħra. Issa kienet qdiemet u l-mama qalet lil papa sabiex imorru jżuru xi ħwienet sabiex jixtru magna tal-ħasil oħra. Nina kienet eċitata ħafna li toħroġ mal-ġenituri tagħha u tagħżel hi wkoll flimkien mal-mama il-magna tal-ħasil. Malli waslet mill-iskola, poġġiet bil-qiegħda mal-mejda tagħmel ix-xogħol tad-dar li kienet tagħthom l-għalliema sabiex tfittex lesti qabel ma jiġi l-papa. Il-mama poġġiet magħha tgħinha fl-istudju. Bnina ddur u tistaqsija għal kull ħaġa li ma kienitx taf. Hekk kif Nina għalqet il-pitazzi kollha u kienet lestiet dak kollu li kellha tagħmel, ġie lura l-papa mix-xogħol. Lanqas laħaq rifes l-għadba tal-bib li l-mama ma qabditx tħeġġu jirsisti sabiex imorru jixtru l-magna tal-ħasil. Miskina ma tiex tort għax mingħajra kellha taħsel il-ħwejjeġ kollha b'idejha. Il-papa poġġa l-bagalja tax-xogħol fuq il-mejda u flimkien ma' Nina telqu l-barra sabiex imorru jduru l-ħwienet. Waslu f'ħanut fejn kellu diversi apparat domestiku, fosthom fridges, cookers u anki magni tal-ħasil, waħda ikbar u isbaħ mill-oħra. Il-mama irħila ddur ma' kull magna biex tara kif inhi u tistaqsi elenku sħiħ ta' mistoqsijiet lill-lavrant li kien ġie jgħinhom fl-għażla tagħhom. Nina għadet il-ħin kollu mal-mama, eċitata ħatara li ma' waħda kienu se jagħżlu. Il-lavrant kien qal lill-mama li għandhom skont ta' 50% jekk wieħed jordna l-magna dakinhar. Il-mama ridet tħallas dak il-ħin peress li kif jgħidu il-ftira sħuna tajba. Iżda l-papa ma rridx jagħmel hekk u qal lill-mama li l-ewwel aħjar li jduru ħwienet oħra. Hekk għamlu u daħlu minn ħanut għal ieħor. Meta reġgħu marru lura sabiex jordnaw il-magna li xtaqet il-mama, sabu li l-ħanut kien laħaq għalaq. Kemm qartlu xort il-mama malli waslu d-dar u kemm daħket Nina minn taħt. Il-mama qaltlu wkoll li għalkemm l-iskont ma ħaduhx, xorta kellu jixtrila l-magna tal-ħasil, irid jew ma jridx. Hekk kellu jagħmel u l-għada il-papa mar jixtrila l-magna tal-ħasil li xtaqet. Id-doppju tal-prezz. Sewwa qalet il-mama li l-ftira sħuna tajba. Tifsira. L-aħjar tagħmel li għandek tagħmel minnu fih u mhux tħalliha għal għada għaliex jaf ikollok riżultat ħażin jew ikun tard wisq.